Id-Deputat Mexxej Laburista Louis Grech jgħid li l-għażla nhar id-disa ta' Marzu hija waħda ċara. Fuq naħa hemm il-Partit Nazzjonalista li se jibqa' jagħti l-istess affarijiet illi jofra fl-aħħar ħames snin. L-istess arroganza, l-istess inefficienza, l-istess intransiġenza u l-istess wedied. Partit li fil-gvern għamel iktar minn sena fil-Parlament mingħajr ma jiffunzjona, mingħajr direzzjoni u mingħajr kredibilità. Partit li tilef il-fiduċja tal-membri tiegħu stess. Fuq naħa l-oħra hemm il-Partit Laburista li jrid jara s-soċjetà għal kollox differenti. Għandna Partit Laburista li jixtieq jara soċjetà fejn il-poter, l-awtorità, il-burokrazija u l-differenza ma jitħallewx jiqgħu fiċ-ċentru tal-politka tagħna. Iċ-ċentru tal-politka tagħna huma intom iċ-ċittadini, intom li għalina tiġu l-ewwel. Louis Grech qal li dak li se jagħmel il-Partit Laburista huwa dak li jirrifletti x-xewqa ġenwina tal-Maltin u l-awċin favur il-bidla. Jeħtieġ iżda li sal-aħħar minuta nikkonvinċu lill-poplu li aħna il-Movement, il-Partit Laburista lesti li nġibu l-bidla f'dan il-pajjiż. Bidla kif inħarsu u naġixxu fuq l-terrorizmu, fuq il-waiting list, fuq l-enerġija, fuq dawk li huma vulnerabbli, fuq il-ħaddiem u fuq min iħaddem. Fuq kollox fuq iż-żgħażagħ tagħna. Id-Deputat Mexxej Laburista saħa illi gvern ġdid huwa determinat li jwettaq il-programm tiegħu. Ħbieb, jekk fid-disa ta' Marzu tagħtu lil dan il-Movement, tagħtu lil dan il-Partit Laburista il-fiduċja, b'Joseph flimkien mat-tim tiegħu se jkollna l-kapaċità, l-impenn, il-kuraġġ, il-determinazzjoni u l-onestà li flimkien magħhom noħolqu futur tagħna aħjar. Nagħtu ċans lil pajjiżna, noħolqu soċjetà ġdida li trażlan id-diskriminazzjoni u l-preġudizzju. Gvern ġdid se jkun verament għas-servizz taċ-ċittadin u se jibbaża l-futur tiegħu fuq soluzzjonijiet u mhux fuq wedied fierħa waqt li jimxi l-quddiem b'tama u pożittività u mhux b'negattività u diviżjoni.